Show me your face, Lord. Show me your face. And then gird up my legs that I might stand in this holy place. Il-bniedem jinbidel skont dak li jikkontempla. Aħna ninbidlu minn dak li aħna naraw, aħna nsiru bħal dak li aħna naraw, jew aħjar aħna ninbidlu ħafna f'dak li nħobbu. Aħna nsiru dak li nħobbu. Dak li nħobbu lilna jaffettwana, lilna jbiddilna, lilna jaġinna. Mid-deżert fejn konna l-ġimgħa l-oħra, dawn l-40 jum li Ġesu jagħmel fid-deżert li jfissru anke l-40 sena li jagħmlu l-lut fid-deżert, il-mument fejn tiġi qudiemna l-operazzjoni tal-qalb, issa nitilgħu għall-muntanja, għall-post l-iktar għoli, għal perspettiva differenti minn fejn aħna ħammorru għal fejn ħanaslu. Il-kelma użata fl-ikonografija u fil-Vanġelu hija metamorphosis, propju bidla b'dawl, bidla bħal fosqa li tinbidel farfett, il-ħajja nisranija kollha u dan iż-żmien speċifiku tar-Randan idur mal-bidla. Mal-bżonn kbir ta' bidla li aħna nagħmlu, mhux biżżejjed tiskopri x'hemm f'qalbek, mhux biżżejjed tiskopri toroq differenti u l-vuċijiet differenti li lilna jistgħu jkissruk. Imma aħna importanti li naraw direzzjoni u nagħmlu deċiżjoni biex immorru f'din id-direzzjoni. Bħala bnedmin aħna nibżgħu mill-biża', għax il-biża' dejjem toħodna f'dak li ma nafux, il-biża' dejjem toħloq fina insigurtà, imma l-ħajja nisranija kollha, anzi il-ħajja umana kollha mitwelid sal-mewt il-ħin kollu aħna rridu nirrealizzaw li qed ninbidlu u ninbidlu dejjem f'dak li aħna nimmeditaw, f'dak li aħna naraw. Il-festa tal-lum, il-liturġija tal-lum u kull tieni ħadd tar-Randan joħodna dejjem fuq il-muntanja, joħodna propju għal dan il-mument fejn Ġesu li d-dixxipli tiegħu jurihom l-identità vera tiegħu, jikxef il-velu li huma ma setgħux jippenetraw. Forsi l-isbaħ ħaġa li jista' jkollna fil-ħajja hija meta aħna ma' xi ħadd nikxfu verament dak li aħna skjavi ħafna. Fil-psikoloġija nagħmlu differenza bejn true self u false self, bejn projected self and true self. Dak is-self li aħna nipproġettaw hemm barra, l-images li npoġġu fuq Facebook, fuq Instagram, l-image li ppreżentaw hemm barra biex in-nies iħobbuna, biex in-nies jaċċettawna, biex aħna nagħmlu suċċess fil-karriera tagħna, imma fil-qalb tagħna kull wieħed u waħda minna jaf his true self. U ħafna drabi nistgħu ngħixu ħajjitna f'logħba biex nitalmu nilbsu maskri differenti biex noġbu lill-oħrajn. Imma aħna nafu li l-ferħ vera, il-għena tal-qalb hija meta xi ħadd iħobbni mhux għal dak li jiena ntih. Meta xi ħadd iħobbni mhux għal dak li jiena nippreżenta, ma meta xi ħadd li jħobbni għal dak li jien tassew. Fil-Bibja għandna żewġ persuni importanti ħafna li fl-ikonografija u fil-Vanġelu jitilgħu fil-muntanja ma' Ġesu, Mosè u Elija, it-tnejn żewġ persuni mkissra li f'ħajjithom kellhom bżonn jaraw il-bidla, li t-talba tagħhom hija urini wiċċek, urini l-identità vera tiegħek, urini min int. Aħna bħala bnedmin il-wiċċ isir il-manifestazzjoni tal-qalb. Jekk hemm realtà li fil-ħajja ta' kull bniedem tikxef dak li hemm f'qalbu hija wiċċu, jew aħjar għajnejh. Aħna l-għajnejn huma għajn vera li minna aħna noħorġu innixxu dak li hemm fina, l-għajnejn jibku, l-għajnejn jitqu, l-għajnejn iħobbu, l-għajnejn juru l-milja tal-qalb. Ġesu Kristu fuq il-muntanja juri l-għajnejn ta' Alla, jurihom wiċċu. U aħna wkoll
il-Vanġelu tal-lum, jekk nixtiequ nsiru nsara ta' veru, aħna wkoll irridu nħallu min jarana bħala bnedmin, speċjalment fil-psikoloġija ta' tfal. L-iktar ħaġa importanti għat-tfal mhux biss li jeżistu, mhux biss li jikbru, imma li hemm majnej li jħobbuhom, li jfirħu bihom u li jaraw u japprezzaw din il-bidla. Li nkunu fuq il-muntanja tfisser li aħna wkoll nagħmlu l-mistoqsija vera mulej urini wiċċek, mulej semmani leħnek. Fuq il-muntanja Ġesu jsir dawl propja biex l-oħrajn id-dixxipli tiegħu Pietru, Ġagbu, Ġwanni jaraw ftit f'dan id-dawl mhux biss min hu Alla, imma min huma huma. Dan id-dawl jiskopru wara min mixjin. F'dan id-dawl id-dixxipli ikunu jistgħu jiskopru ftit li mhux id-dlam li qed imexxihom. Aħna qegħdin f'dinja li faċli ħafna li nħallu id-dlam jitkellem, id-dlam jiddomina. Sant Wistin għandu talba mill-isbaħ mulej, tħallix li d-dlam li hemm ġo fija ikellimni. Imma milli jiena nisma' vuċi oħra, il-vuċi vera tal-identità fuq il-muntanja. Ġesu kellu bżonn jisma' din il-vuċi, dan u ibni il-maħbub, l-agapatot, li fih insib il-għaxqa tiegħi issimgħu lilu, il-mixja li qed nagħmlu għall-mamudija, il-mixja li qed nagħmlu għall-lejl hija mixja biex aħna nerġgħu inġeddu id-don kbir li rċevejna li aħna ulied, li aħna twilidna mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispiritu Santu, li għal Alla aħna importanti, aħna eżis, Alla tagħna isib l-għaxqa tiegħu ġewwa fina. U għalhekk f'din l-identità, speċjalment f'dinja li kulħadd qed jipprova jfittex l-identità sesswali, l-identità tal-ġeneru, l-identità taż-żwieġ, l-identità tas-saċerdozju, f'dinja fejn il-problema prinċipali hija l-identità, aħna wkoll għandna bżonn ikollna dan l-ispazju li aħna nsejħulu talb, li aħna wkoll nitilgħu fuq il-muntanja u fid-dawl tiegħu naraw id-dawl, tirreżistix din il-bidla li Alla jrid jagħmel fik. Tirreżistix li tinbidel, għandek kemm għandek żmien, sew jekk int anzjan, sew jekk int żagħżugħ, sew jekk għadek tibda l-ħajja, tirreżistix li ssir dak li int maħluq li ssir iben maħbub minn Alla. F'din mixja li qed nagħmlu flimkien aħna mitlubin li bħalla post li niskopru kemm hu sabiħ li qegħdin hawn, kemm hu sabiħ li tgħix, kemm hu sabiħ li tħobb, kemm hu sabiħ li taħfer, kemm hu sabiħ li tħalli l-min iħobbok, kemm hu sabiħ li tgħix iż-żwieġ u tagħti l-ħajja l-ġdida lil ħadd ieħor, kemm hu sabiħ li tkun nisrani. Il-ħajja tagħna issir sabiħa meta niskopru id-doni li rċevejna. Niskopru dan il-wiċċ ta' Alla li fid-dawl tiegħu jirrevela lilna stess. Aħna nsiru dak li nħobbu. Aħna nsiru dak li nikkontemplaw. Aħna niġu effettwati ħafna mill-ħars. U allura mill-ħars li jħarsunna n-nies u mill-mod kif aħna inħarsu lejn l-oħrajn, mhux ta' bxejn li l-Vanġelu mimli b'nies omja li jirċievu d-don tad-dawl. Huwa biss min jesperjenza, min jgħaddi mill-idejat fuq Alla li joħolqu l-idoli għall-esperjenza ta' Alla li jkun jista' jemmen f'Alla mhux biss trasfigurat, imma li ftit ġranet oħra fuq is-salib jiġi ppreżentat bħala sfigurat li ma kellu l-ebda f'sura, ma kellu l-ebda ġmiel biex inħarsu lejh. Huwa biss min iħobb ta' vera lil bniedem fi sbuħija u fil-verità tiegħu li jaċċetta l-bniedem sħiħ. Nagħlaq bl-esperjenza ta' raġel anzjan li l-mara tiegħu kellha d-dimensja u kuljum kien imur jara, kuljum fit-tliet ta' wara nofsinhar kien jagħmel vjaġġ u jmur jara l-mara tiegħu li ma tarfux. U n-nurses qalulu m'hemmx għalfejn tibqa' tiġi kuljum. Wara kollox hi ma tarfekx. Imma r-raġel dal lejn in-nurs u bħarsa taswit il-qalb f'qalbu qalilha hi ma tarafnix. Imma jien narafha, jien naf li dik il-mara tiegħi. Huwa biss min iħobb
li jkun kapaċi jirrealizza li Alla tagħna anke meta jkun sfigurat, anke meta jkun jidher inqas mill-bnedmin, anke meta jkun jidher li hu tellif, huwa l-istess wieħed li fuq il-muntanja qaddisa dawwal lil dak kollha li mxew warajh, wera id-dera u l-identità tiegħu biex aħna li mixjin warajh niskopru l-identità tagħna fih u nisimgħu dik il-kelma li semgħu id-dixxipli fuq il-muntanja qaddisa. Dan huwa ibni il-maħbub li fih insib il-għaxqa tiegħi. Isimgħuni.